Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ħareġ jiddefendi lill-viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo li fil-jum ta' tlieta ħabbar li se jirreżenja minn teżorir tal-Partit Nazzjonalista. Fuq il-profil tiegħu ta' Facebook, Adrian Delija wera s-solidarjetà ma' Robert Arrigo. Qal li fi 3 snin Arrigo dawwar sitwazzjoni finanzjarja diżastruża li kellu l-Partit Nazzjonalista f'waħda sostenibbli. Saħaq li Arrigo ħadem b'lealtà. Għall-attakki fil-konfront ta' Arrigo, esponenti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u li issa jinsabu wara Bernard Grech, Delija qal li minn fuq Arrigo sab lil min ikasbru jeddu jattakkaħ. Politika ta' mibeda li Robertu jien determinati li ma nħallux teqret lil partit glorjuż tagħna. Kuraġġ Robert u minn qalbi grazzi tal-appott sinċir li tatini kuljum, saħaq Delija. Robert, jien u int ma naqtu qalbna qatt. Flimkien se naslu, kiteb Adrian Delija lil Arrigo li dejjem appoġġjah. Intant sorsi li tkellmu magħna mill-fazzjoni ta' Bernard Grech għalunna li Robert Arrigo irreżenja minn teżorir minħabba l-qagħda finanzjarja tal-partit li mwera ħafna. Dawk li qed jappoġġjaw lil Bernard Grech qed jgħidu li hemm dubju kemm il-Partit Nazzjonalista se jkollu biżżejjed flus biex ilaħħaq mal-obbligi tal-pagi li għandu għal dan ix-xahar li jmiss.